L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin nagħmlu il-festa tal-Arkanġli San Mikiel, San Gabriel u San Rafael illum. U għażilt li nagħmlu din il-quddisa minn hawnhekk għaliex fis-seklu 17 wieħed mill-patrijiet Kapuċċini f'post li llum sar kappella kellu esperjenza mistika u kellu wkoll dera ta' San Mikiel Arkanġlu, xi ħaġa li kienet approvata wkoll mill-Knisja. U allura dan il-post, il-Kapuċċini, il-Furjana, huwa marbut ukoll ma' devozzjoni, il-protezzjoni, l-interċessjoni tal-Arkanġli b'mod speċjali ta' San Mikiel. Nitolbu l-interċessjoni tal-Arkanġli, il-protezzjoni tagħhom fuq pajjiżna, fuq id-dinja, u b'mod speċjali llum nitolbu għal daw kollha li għandhom bħala missjoni tagħhom il-ħarsien tat-tfal, tal-adulti, tas-sikurezza tal-pajjiż. San Mikiel Arkanġlu jiddefendina, San Gabriel jagħtina x'inhi rieda ta' Alla, San Rafael iwaslilna il-fejqan tal-mulej. Ejjew fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu maħfra l-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna n-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawijiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intqassam bordni tal-aġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin fil-ħinqa tiegħek katina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli u li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mikiel u l-anġli tiegħu tqabdu ma' dragun. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Għamet gwerra fis-sema, Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu ma' dragun, u d-dragun mal-anġli tiegħu tqabdu, iżda ma kellhomx il-ħila jelbu u ma nstabx iżjed post għalihom fis-sema. U ġie imwarrab id-dragun il-kbir u s-serb tal-Edem li hu imsejjaħ id-demonju u x-xitan, il-qarriq tad-dinja kollha. Ġie mwarrab għal fuq l-art u miegħu twadbu l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid, issa ġiet is-salvazzjoni
u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw u xejn możżew ħajjithom hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu s-smewwiet u intom li tagħmru fihom. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha. Qudiem l-anġli rrid nannilek. Nixteħed quddiem it-tempju imqaddes tiegħek. Flimkien. Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Irrodħaj lill-ismek għat-tieba tiegħek u għall-fedeltà tiegħek. Fil-jum li fih sejjaħtlek smajtni, kattartli il-qawwa f'ruħi. Flimkien. Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Ifaħruk mulej is-slaten kollha tal-art, għas-sema' u kliem fommok, u jannu l-inġiba tal-mulej, għax kbir u sebħ il-mulej. Flimkien. Qudiem l-anġli niżżikħajr mulej. Mu bil-wif għall-Evanġelju. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien meta Ġesu lar il-Natanael risaq leħ qal hawn hu Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem ma hemm ebda erq fih. Natanael staqsih, Rabbi, kif sirt tafni? U Ġesu jieġbu, rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Rabbi, għallu Natanael, inti li ben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Izrael. Ġesu jieġbu, qiegħed temmen għax għadlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin. Ħadd tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu, fis-sewwa ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u telgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu bietna. Dan il-post għażiż għad-devozzjoni lejn l-Arkanġlu San Mikiel, illum nitolbu il-ħarsien tal-Arkanġli u tal-Anġli. Aħna derwaqt ukoll nagħmlu festa kbira għall-Anġli Kustodji kollha fit-2 ta' Ottubru. Imma dawn il-jiem jibdew billi nfakru 3 anġli li fl-Iskrittura jissemmew bisimhom, jingħataw it-titlu ta' Arkanġli għax jingħataw missjoni importanti u wkoll jalmuna bl-isem magħżul għalihom xi tfisser l-interċessjoni tal-anġli. L-Arkanġlu San Mikiel ismu ifisser minu bħal Alla. U l-Arkanġlu San Mikiel huwa dak li jiddefendi il-poplu ta' Alla, il-poplu ta' Izrael u l-Knisja kontra l-assalti tal-anġli supervi li għamlu gwerra lill-Alla, ix-xitan u sħabu. Anke dawk huma kreaturi ta' Alla, imma l-Arkanġlu San Mikiel huwa dak li jiddefendi l-unur ta' Alla, bl-umiltà tiegħu u bl-ubbidjenza tiegħu. Nitolbu lil San Mikiel Arkanġlu jallimna l-ubbidjenza lejn Alla
u l-vera umiltà, għax minu bħal Alla. It-tieni arkanġlu li niċċelebraw illum huwa Gabriel, li sem tiegħu jfisser Alla huwa qawwi jew il-qawwa ta' Alla. Tiftakru li meta der lil Madonna qalilha għax għal Alla ma m'hemm xejn li ma jistax ikun. U der lil Zakkarija l-ewwel biex iħabbarlu twelid tal-prekursur ta' Ġwanni l-Battista, dejjem fil-Vanġelu ta' San Luqa qed ngħidu. U mbagħad jidher ukoll il-Madonna, l-Anġlu Gabriel mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Anċebba Marsa ma' raġel jismu Giuseppi. U din ix-xebba kien jisimha Marija. Jgħidilha l-ewwel nett iselmilha dik it-tislima sabiħa. Slima għalik, Marija, mimlija bil-grazzja. Kull meta ngħidu slima u qaddisa aħna, nibdew bil-kliem tal-Arkanġlu San Gabriel, għax dik tislima Ave Marija, grazzja plena, għala l-Arkanġlu San Gabriel. U li jismu l-qawwa ta' Alla ifakkarna tassew li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Min jaf kemm hawn minna li ngħaddu minn momenti l-kol kemm aħna, għax il-familja dejjem trid, dejjem jara x'inqala, u l-ħajja nżulu tlajja. U ngħidu min se jeħlisna minn dil-biċċa, minn dil-biċċa nkwiet. Tiftakru f'San Gabriel, fil-kelma li qal il-Madonna, għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. It-tielet arkanġlu li tiegħu nagħmlu l-festa llum huwa Rafael. Rafael ifisser mediċina ta' Alla, jew Alla ifejja. Niltaqgħu miegħu fit-Testament l-Antik fil-Ktieb ta' Tobija u mibgħut minn Alla biex lil Tobit, it-tifel ta' Tobija, iwaslu għand l-arusa magħżula għalih. U di l-arusa kienet speċjali, Sara, għaliex kienet iż-żewġet seba' rġiel u kollha mietu qabel kellhom x'jaqsu magħha. Nimmaġina Tobit inkwieta ftit, jgħid naħseb issa se tmislili. Imma fil-vjaġġ kellu lill-Arkanġlu Rafael li akkompanjah u peress li il-papa ta' Tobit, Tobija, kien ama, Rafael iġal l-Tobit li t-tifel ta' Tobija jaqbad ħuta, jgħidlu issa ħu l-intern tagħha, poġġieħ fuq għajnejn missierek u jibda jara. U hekk għamel, għalhekk ħafna drabi meta naraw stampa tal-Arkanġlu San Rafael, jew hu stess qed iżomm il-ħuta li qal lil Tobija, jew inkella qed jakkumpanja lil Tobija fuq il-vjaġġ u Tobija għandu ħuta li qallu isma' mill-marara tagħha inti tkun tista' tfejjaq il-papa. Tajjeb li niftakru li l-interċessjoni tal-Anġlu iġibilna wkoll il-fejqan tar-ruħ. Kellu espressjoni sabiħa San George Preka kien iħobb jallimilna biex noffru l-pjagi tal-mulej lill-Alla, biex ifejjaqna mill-pjagi tar-ruħ tagħna. Għallimna ngħidu dit-talba San George Preka, nofrulek il-pjagi divini ta' ħurna u ibnek Ġesu Kristu biex tfejja il-pjagi tar-ruħ tagħna. Aħna bil-midinbin bidnu bit-tagħna dil-imbirka ruħ tagħna min jaf kif imkisra, msalba, mqaċċa, biċra. Imma l-Arkanġlu San Rafael jgħinna nerġgħu insibu l-fejqan spiritwali. U ħafna drabi intom tafu iżjed minni l-inkwiet imardek anke fil-ġisem. Allura naħsbu li konna ruħ safja biex norqdu kuxjenza tajba. U għara norqdu fil-font għax l-irqat tajjeb tal-kuxjenza safja jfejjaq. Imma l-irqat ta' kuxjenza mtaqla imarrat. Illum nitolbu ħafna l-interċezzjoni tal-Arkanġli San Mikiel, San Gabriel, San Rafael. Ejjew namlu talba fis-silenzju llum u nitolbu ħafna l-interċezzjoni tal-Arkanġli
fuq kull wieħed u waħda minna. Nitolbuk San Mikel Arkanġlu biex tippreżenta lil ħutna l-mejtin quddiem il-ħnina ta' Alla. Nitolbuk Arkanġlu San Gabriel biex tfakkarna li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Nitolbuk San Arkanġlu San Rafel li tallimna nfittxu l-fejqan tagħna ta' ruħu tal-ġisem fil-mulej. Nitolbu. Sitna Marja tal-Anġli jitlob għalina u għatina l-grazzja li aħna nkunu u liet tas-sew tal-missier l-ismewiet li quddiemu l-anġli jaduraw u kull mument jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Bi Kristu Sidna. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-anġli jwasslu qudiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħil li sejrin nofrulek. Intilqgħu bis-sliem u għamel li jkun ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li ngħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintrat lil dawn il-ħlejja li bihom inti titaxxa u ġieħ moti lilek għal kobor u s-seb tiegħek. U jekk huma jxirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli waqt li aħna b'wiċċa fl-art nissieħbu magħhom u bl-għan wieħed intennu t-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, rat-il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat-il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Arkanġli San Mikiel, San Gabriel, San Rafael, l-Anġli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf,
mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobbs tas-sema li tmajtna, ħalli bih nimtlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni, taħt il-ħarsien bla għeda tal-anġli tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nofru dan ir-rużarju bl-interċessjoni wkoll tal-Arkanġli għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbir il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur Tanżur Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalin, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum waħfrilna d-nubietna palma naħfru n-nuħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħrissa mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, klaparina mitinbi, issa u fissija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
kulli tritint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ده كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لأمهاتنا يالين ما عندناش في التجريب إذا حرصنا من الدنيا. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ده كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لأمهاتنا يالين ما عندناش في التجريب إذا حرصنا من الدنيا. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu isma', Kristu il-qattal btana, Kristu qatt-talbtana. Missier eternalla, Għenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, għenna għalina, Spiritu qaddis Alla, għenna għalina, Trinità qaddis Alla wieħed, għenna għalina. imqazza Marija, Tlop għalina, imqazza Alla, tlop għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, tlop għalina, Om ta' Kristu, tlop għalina, Om il-Knisja, tlop għalina, Om tal-ħnina, tlop għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, tlop għalina, Om muxebba, tlop għalina, Om it-tama, tlop għalina, Om li zjed safja, tlop għalina, Om li zjed nadifa, tlop għalina, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, tlop għalina, Om tal-aġeb, tlop għalina, Om tal-parir it-tajjeb, tlop għalina, Om ta' min ħalaqna, tlop għalina, Om ta' min salvana, tlop għalina, xebba kollok aqal, tlop għalina, xebba li tistħoq kull qima, tlop għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, tlop għalina, xebba kollok seta, tlop għalina, xebba kollok ħnina, tlop għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, tlop għalina, mera tal-qdusija, tlop għalina,
tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnista minna l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. اغفرنا نتوبوك مولاي. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. اسمعنا نتوبوك مولاي. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Nitlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jiswa inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, l-ingalu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Arcangelo San Michiel, Arcangelo San Gabriel, Arcangelo San Rafael, San Francisco ta' Assisi, San Pio ta' Pietrelcina, intom qaddisin protetturi tagħna. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.